Jismu Saad Malek Eshad, iż-żagħżugħ Eġizzjan illi miet fil-Marsa fis-sigħat bikrin ta' filgħodu. Kien qed jgħodd il-ġranet biex jirritorna lura l-Eġittu u jiżżewweġ lill-maħbuba tiegħu, imma d-destin ried mod ieħor. Nirien li ħakmu l-Middle East Market, ħanut li kien imexxi Eshad, ma tawx ċans lill-ġuvni ta' 25 sena biex jaħrab. Net News jista' jikkonferma li l-Eġizzjan kien jorqod fuq raff fl-istess ħanut li kien imexxi biex ikollu biżżejjed għajxin ħalli jibda ħajja ġdida ma' tfajla ta' ħajtu. Kollu ħolm li issa sfuma fix-xejn. Eshad spiċċa tilef ħajtu fl-istess post fejn kien jorqod u ironikament, skont ma kien jirrakkonta l-Eġizzjan lill-klijenti tiegħu, ħuh kien ukoll miet f'nar ftit ta' snin ilu. In-nirien jidhru li bdew għall-ħabta tal-5 ta' filgħodu tal-ħamis. Fil-post fi triq għall-qormi l-Marsa issejħu membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jikkontrollaw in-nirien kif ukoll tim mediku. Kienu preżenti wkoll numru ta' esperti forensiċi li aċċessaw il-post. Mhux magħruf eżatt kif żviluppaw in-nirien f'dan il-ħanut tal-merċa li jinsab fit-triq li mill-Ħamrun twassal lejn għall-qormi. Ftit tal-ħin wara li bdew ħirġin id-dettalji tal-inċident fil-post waslu diversi ħbieb tal-vittma, fosthom wieħed minnhom li ħoloq kommozzjoni hekk kif prova jidħol fil-ħanut. Ir-raġel li kien viżibilment kommoss kellu jinżamm mill-pulizija. Intant xi nies li għodu fl-akkwati kellhom jiġu evakwati minn djarhom sakemm tneħħa kull periklu. B'dan il-każ ġiet informata l-Maġistrat Jana Mikallef Stafraġ li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.